Fadlilhom madwar 60 jum biex ifaqsu għall-aħħar ta' Lulju. Bħalissa qegħdin imdawrin b'reċint biex ma ssirilhomx ħsara. Il-bajt tal-fikruna fil-ġnina qed jiġu mħarsa 24 siegħa kuljum minn diversi volontiera tan-Nature Trust illi jaħdmu jitfit mal-uffiċjali tal-Awtorità għall-Ambjent u r-Riżorsi l-ERA. Uffiċjal fih l-ERA, Gilbert Haber, għalli il-bajt tal-fkieren bħal maġġoranza tal-bajt tar-rettili kollha jiżviluppaw jifaqsu permezz tat-temperatura tal-ambjent. U għalhekk li l-fkieren jidhru l-aktar fuq il-bajjiet fix-xhur sħan bejn nofs Mejju sa nofs Awwissu. Qal li bajjiet bi blat jew ċaq ma jħallux li l-fikruna tħaffer b'mod komdu biex tgħaddi l-bajt tagħha u għalhekk issibhom biss f'bajjiet bir-ramel ta' ċertu daqs. Il-fkieren ukoll li jieħdu ċertu distanza mill-baħar, ovvjament il-bajt irid jitħalla f'post fejn ma jeraqx bil-ilma. Jekk dawn ħajxxarbu ħatonqsilhom l-arja, ħatonqos it-temperatura u ma jiżviluppawx kif suppost. Allura il-fkieren ħajfittxu bajjiet bir-ramel ta' ċertu daqs. Meta fikruna tfittex biex tbit, normalment titla' fuq il-bajja bil-lejl jew kmieni filgħodu, għalli dan tagħmlu ħalli ma jarawx predituri jew annimali oħra fejn se tħalli l-bajt tagħha. Fil-fatt qal wieħed jinduna li bidet fikruna jew għax jinserta jara lilhom fil-proċess kif ġara fil-każ tal-bejta tal-ġnina, jew għax tħalli l-marki warajja meta titla' mill-baħar u terġa' tinżel. Għalli kif l-ERA tinduna li hemm bejta ta' fikruna fuq xi bajja l-ewwel ħaġa li tagħmel huwa li tibni reċint sabiex tipproteġi l-bajt u l-bejta nnifisha. Nipprevedu milli jew il-bejta tintrifes jew issir xi tip ta' attività fuqha li tista' twassal li dballat ir-ramel għal daqstant meta jaslu biex ifaqsu l-fkienen imbagħad ma jkunux jistgħu joħorġu. Ir-reċint ukoll li żomm min-nies li ma jagħmlux pereżempju umbrelel jew xi oġġetti oħra, xi installazzjonijiet li jistgħu jpoġġu d-dell fuq fejn hemm il-bejta. Ovvjament kif għedna l-bajt jiddependi fuq sħana tax-xemx u sħana tar-ramel sabiex jiżviluppaw ifaqqas. Jekk għandek oġġett li qed jitfaddel kontinwu fuq il-post fejn hemm il-bejta, ħajaffettwa t-temperatura u ovvjament ħajaffettwa wkoll l-iżvilupp. Apparti r-reċint, is-Sur Haber għalli jinħareġ ukoll avviż ta' konservazzjoni b'emerġenza li huwa set ta' regolamenti biex jikkontrollaw l-attivitajiet fil-bajja li b'xi mod jista' jkollhom impatt fuq il-bejta bħal volum għoli ta' mużika jew ammont qawwi ta' dawl. Is-Sur Haber ħeġġeġ lill-pubbliku biex jekk jiltaqa' ma' xi fikruna fuq xi bajja fil-jiem tas-sajf, speċjalment bil-lejl, jafżal lill-ERA u lin-Nature Trust Malta qal li l-aktar ħaġa importanti huwa li tinżamm id-distanza għaliex inkella il-fikruna tħossha medda u titlaq.